Bilan li jirbaħ il-vot tan-nies lejali lejn il-viċi kapijiet Roberta Rigo u David Agius, Bernard Grech qed jgħid li jekk jirbaħ it-tellieqa għall-kap, iż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Roberta Rigo u David Agius ser iżommu l-karigi tagħhom sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Kellem għal Bernard Grech marjati din l-istorja lill-Gazzetta The Times wara li nhar il-ħamis f'intervista, Bernard Grech qal li jekk ikun fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista jrid mara li tokkupa l-kariga ta' viċi kap. Jekk ikun hemm kap raġel fil-futur ikun hemm deputat kap mara. Iżda mat-Times li kellim ta' Bernard Grech qal li lest li jħalli lil Roberta Rigo lil David Agius f'posthom sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Anke jekk irid mara wara dawn it-tnejn bħala viċi kap, Grech ser ikollu deċiżjoni qibsa qudiemu hekk kif l-istatut mibdul tal-Partit Nazzjonalista ser jippermetti biss li jkun hemm viċi kap wieħed. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali qalulna li żewġ persuni msemmija għal din il-kariga huma Roberta Mezzola u Teris Komodini Kakija. Żewġ persuni li esprimew ix-xewqa tagħhom sabiex itelqu għat-tellieqa tal-kap madankollu li trażlu milli joħorġu minn Lewis Galjan nnifsu. Is-sorsi tagħna komplew jgħidulna kif din id-deċiżjoni jaf twassal għal aktar ġlied fil-Partit Nazzjonalista, hekk kif hemm xnijat li Lewis Galja u Bernard Grech weduhom karigi għoljin fil-partit sabiex ma jitfgħux isimhom għat-tellieqa tal-kap. Għalunna wkoll li din id-dikjarazzjoni ta' Grech tixet l-immaturità politika tiegħu e kif bi kliemu stess issa ġie f'pożizzjoni li ser ikollu jaħraq persuna ewlenija mir-ribelli li qed jappoġġjawh.